Fuq il-każ inħoss li dak li jkun għandu jrażżan daqsxejn l-opinjoni għax dan huwa każ il-qorti u wieħed għandu jagħti ċans il-ġustizzja tieħu il-proċess tagħha. Min-naħa ta' produzzjoni hawnhekk se nuża klixxe the show must go on. Ovvjament kif għadd kienet splużjoni, kien hemm opinjonijiet u taħdit, però aħna min-naħa tagħna ġibna it-tim f'daqqa u rajna l-alternattiva artistika x'tista' tkun u perswas li x-xogħol mhux se jitlef mill-livell u se jibqa' l-ispettaklu li kien kif qal John stess, anzi nirringrazzjah tal-kummenti li qal fuq il-produzzjoni. L-attur huwa Roderick Vassallo li kolli ngħid rikeb iż-żiemel, daħal diġà fil-kostum tal-uffiċjali, ġifieri kif daħal bisnih kostum għax ovvjament ridna naġlu ħafna u qed jagħmel ġranet sħaħ fuq il-parti għax bħalissa iffoka fuq din biss, ġifieri għalhekk kemm huwa aċċetta li jgħinna f'din is-sitwazzjoni u kemm aħna konna kuntenti ħafna b'Roderick li huwa attur stabbilit ħafna u għaddejjin waqt li aħna qed nagħmlu tekniki li huma għaddejjin bil-parti tagħhom u nħin kollu jiżdiedu l-provi, ġifieri sigħat fuq sigħat u ftit irqad. Produzzjoni kbira ħafna, għandna spettaklu kbir preparat, għandna stunts, għandna special effects, ġifieri da kollu jieħu ħafna ħin imma għandna grupp kbira din ġifieri bej cast u crew naħseb qegħdin fuq mitruħ. Imma għaddejjin tajjeb u perswas li sa nhar l-erba' meta niftħu l-udjenza sa tara r-riżultat ta' dan ix-xogħol u l-għaraq ġaw ħafna sħana waqt ix-show. Bħala storja hija ambjentata fi żmien il-gwerra, però hemm xi spunt hekk partikolari mill-gwerra li forsi l-produzzjoni tiffoka fuq. Iwa, hija dwar l-istorja tal-ajruplani, l-ajruplani Faith, Hope u Charity dawn kienu jiġġieldu 3-3, allura l-Maltin laqmuhom Faith, Hope u Charity. Faith kien l-unika wieħed li baqa' ma splodix u ġie ppreżentat ġo Pjazza San George, kienu berkuh, ġifieri kienet dak iż-żmien kienet kbira ħafna. Barra ovvjament li titratta l-istejjer tal-Maltin waqt il-gwerra kif kienu rreġixxew, saret ħafna riċerka, kellna riċerkatur fuq il-proġett ma' Emanuel Mifsud illi kiteb l-iskript. Ġifieri hemm ir-ruħ ta' Malta fil-gwerra, x'għamlet Malta fil-gwerra, kif jgħixu l-Maltin. Barra l-imħabba u mbagħad daħlet l-istorja tal-imħabba li ħadet il-faċċata tal-istorja.